Il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb ilu jiġi ċelebrat mis-sebgħinijiet qudiem għadha l-aħħar 50 sena. Il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb jiċċelebra l-aqwa kotba li jkunu ħarġu matul sena. Ta' kull sena, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb jippremja numru ta' pubblikazzjonijiet waqt il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. It-tim tagħna iltaqa' ma' Mark Camilleri sabiex nitkellmu dwar dawn il-premjiet kif ukoll l-awturi u pubblikazzjonijiet finalisti għas-sena 2022. Dan huwa tista' jgħid l-ikbar premju letterarju jeżisti fil-pajjiż. U dan il-premju jiġi nista' ngħidu hekk hemm 3 kategoriji ewlenin ġo fih li jiġbor mbagħad ovvjament kategoriji oħra taħtu. Għandek il-kategoriji tal-kotba finzjoni tal-kotba li aħna forsi nafu, ġifieri ir-romanzi, il-poeżiji, il-novelli. Mbagħad għandek il-kategoriji tal-kotba ta' riċerka, storiografija, bibliografija. Mbagħad għandek il-kotba li huma għal-letteratura tat-tfal li aħna nkunsidraw bħala premju Telemaxka. Hemmhekk qed nitkellmu fuq 3 kategoriji differenti li mbagħad jaqqasmu f'14 il-kategorija differenti fejn f'kull kategorija ikollok numru ta' kotba li jkunu finalisti. Aħna nibdew b'dak li ninsejħula l-long list, jiġifieri kull ktieb li huwa applikabbli fil-kategorija li ħareġ fl-sena 2021 jitpoġġa dik jgħidula l-long list. U mbagħad dawk jgħaddu dak li jgħidula x-short list. X'inhi x-short list? Ix-short list ġifieri il-kotba li wara li għaddew mill-evalwazzjoni preliminari tal-ġudikaturi ikunu l-kotba li tista' jitpoġġa b'dan mod ħajsiltu għall premju finali. Inti għandek pereżempju kategorija li għandha pereżempju 10 kotba li issa mill-long list ħaddi għax-short list li huma 3. Kollox kellna 199 sottomissjoni fil-kategoriji kollha u bħala shortlist books, jiġifieri kotba li huma shortlisted bħala finalisti, issa naqsu għal 63. Iċ-ċerimonja finali tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb ħassir il-ġimgħa 4 ta' Novembru u hemmhekk fiha jiġi ċelebrati jingħataw il-premjiet lil rebbieħa fl-14 il-kategorija li kont qed insemmi preċedentement, kif ukoll jingħataw 3 premjiet speċjali li jkunu ġudikati lil l-aqwa talent emerġenti, lil premju li ġieħ letterarju għal min tal-ikbar kontribut fil-qasam tal-letteratura matul is-snin u għall-aqwa produzzjoni tal-ktieb. Ovvjament tkun serata animata fejn ikollna wkoll anke qari minn sveltiet ta' kotba rebbieħa preċedenti, diskorsi, eċċetera. Nixtieq inżid ukoll illi għal dis-sena għall-ewwel darba il-kotba li rebbieħa tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb 2020, il-pubbliku ġenerali mbagħad ħajkun jista' jsibhom waqt il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li ħajsir 3 ġimgħat wara bejn 23 u 27 ta' Novembru. Dakinhar il-nies ta' jiġu jkunu semgħu bihom jew segwew iċ-ċerimonja jew segwew fuq l-aħbarijiet il-kotba rebbieħa u jiġu jsibhom waqt il-Festival tal-Ktieb.